Kumpanija tal-Karnival qed taffaċċja theddida ta' riperkussjonijiet legali jekk il-karru ippjanat għal din is-sena ikun parti miċ-ċelebrazzjonijiet pubbliċi. Il-karru juri l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna fl-isfond ta' żewġ figuri li jidhru qishom xjaten u l-faċċata ta' dar San Giuseppe u bil-messaġġ Jude Sħel. Dan b'referenza ċara għal każi ta' abbużi li fil-passat seħħew f'din id-dar fuq tfal li kienu residenti fiha. F'messaġġ fuq il-midja soċjali, wieħed mill-persuni li jmexxu din il-kumpanija tal-Karnival tela ritratt tal-forma tal-karru u kiteb ħallu tfal jiġu għandi. Dan fil-waqt li żewġ figuri rġiel jidhru jżommu idejn xulxin. Fi sqarrija, id-direttur ta' dar San Giuseppe Father Louis Mallija iddikjara li l-karru huwa wieħed malizzjuż u libellus, waqt li l-kongregazzjoni lesta tieħu kull pass legali jekk jibqa' l-pjan li l-karru jkun parti mill-Karnival. Kelliem mal-Arċisqof Charles Cicluna iddikjara li l-karru ma jixraqx għal avveniment nazzjonali li għalih jattendu ħafna tfal. Dan fil-waqt li enfasizza l-impenn li l-Arċisqof jibqa' jistinka għal promozzjoni tal-protezzjoni tat-tfal. Jidher li anki l-Gvern qed jieħu pariri legali dwar dan il-karru waqt li tmexxija tal-Karnival mistennija tiltaqa' biex tiddiskuti din il-kwistjoni.